Ftit qabel nofs il-lejl daħal flassa tal-imsida jajjat sparawli. Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu jinsab f'qada kritika wara li għal-ħabta tal-11 nofs ta' 3 filgħaxija ħareġ mid-dar tiegħu fl-imsida u persuna sparatlu 5 tiri. Min hemm qabat il-karozza tiegħu saq lejn nassa tal-istess lokal. Meta l-pulizija raw lir-raġel mimlidmija qudiemhom tawh l-ewwel għajnuna, sejħu għall-ambulanza u ġlok bdiet l-investigazzjoni. L-attentat ta' qtil ta' Vince Muscat jingħaqad ma' katina ta' każi fejn fil-mira kien hemm persuni magħrufa mal-pulizija, fosthom il-ħaqqa, l-lion, il-jojo, is-suldat u l-ġilda. Ma' dawn anke jekk differenti fl-istil u mhux neċessarjament marbuta kien hemm ukoll qtil tal-imnieħru u ibnu. Vince Muscat huwa akkużat b'involviment fil-hold-up fuq iċ-ċentru tal-HSBC fl-2010, fost akkużi oħra għandu dik li prova joqtol żewġ pulizija. Jidher li fil-każ ta' 3 filgħaxija l-Koħħu intlaqat minn 3 tiri f'rasu. F'Mater Dei huwa kien operat u wara beda jinżamm fit-taqsima ta' kura intensiva. Jinvestigaw il-każ hemm l-ogħla uffiċjali mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali u t-Taqsima tal-Omiċidji. Fost oħrajn qegħdin ikunu eżaminati l-filmat tas-CCTV li hemm fl-Akwati.